Id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi kkonferma l-istorja ta' One News u ammetta li ma ddikjarax id-dħul għal-fini ta' ħlas ta' taxxa. Dan ħareġ minn rapport tal-Malta Today fejn din il-medja tkellmet ma' Jason Azzopardi u dan ammetta li għal numru ta' snin ma ddikjarax id-dħul għal-fini ta' ħlas ta' taxxa. U waħħal fil-proċeduri ta' separazzjoni meta ma ddikjarax jaqla. Intant l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija uża lil One News biex jibbottja lid-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi. Kien ftit ħin wara li One News żvela lid-Deputat Jason Azzopardi huwa ieħor fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li għandu l-vizzju li ma jiddikjarax it-taxxa li Adrian Delija kiteb fuq il-paġna ta' Facebook. Delija rrid juri biċ-ċar li kemm ilu deputat ġab ruħu differenti minn Azzopardi. Tiegħi kollox niddikjara, kiteb Adrian Delija wara li kien żvelat kif fil-każ ta' Jason Azzopardi dan ma jgħodx. L-imkejjen fid-Dar Ċentrali ma damux ma interpretaw il-messaġġ ta' Adrian Delija bħala battuta ċara lejn dak li ilu snin mqabbad miegħu. Fil-fatt mhux darba u tnejn li Jason Azzopardi attakka lil Delija pubblikament u dawn it-tnejn qegħdin il-qorti. Jason Azzopardi bħal kap Bernard Grech u l-eks kap Adrian Delija għandu vizzju li ma jiddikjarax xi flus idaħħal bis-saħħa li tagħtih il-liġi editur reġistrat jista' jitlob it-tax returns tad-deputati. Fil-fatt One News talab li l-Speaker jagħtina t-tax returns ta' Jason Azzopardi iżda mir-risposta tal-Speaker jirriżulta b'mod ċar li Jason Azzopardi mhux dejjem bagħat dawn ir-returns lill-Kummissarju tat-Taxxi Interni. Biex bekk, Jason Azzopardi ma kienx qed jonora l-obbligi legali tiegħu minkejja li jitkellem tant fuq il-governanza tajba. Fl-istess jum li One News talab li l-Speaker dwar it-tax returns ta' Jason Azzopardi, l-istess deputati reaġixxa billi jagħmel aġġornament parlamentari fejn allega li sar frejma fuq l-eks Kummissarju tat-Taxxi Interni u fih ipprova jimplika lis-Segretarju Permanenti ewlieni li mhux biss ċaħat iżda fakkar kif din kienet it-tielet gidba fi ftit żmien li jagħmel fuq Jason Azzopardi. Jason Azzopardi kien tkellem hekk waqt il-ħin tal-aġġornament wara li l-Speaker kif għandu l-obbligu li jagħmel infurmah lill-medja staqsiet għat-tax returns tiegħu.